L-isptar tal-annimali għadu sissa mhux miftuħ. Fl-2025 għadna bl-isptar. Dan sostnietu Mojra Delija, attivista li taħdem favur l-annimali u li permess ta' filmat fuq il-medja soċjali tkellmet dwar diversi elementi li rċivit fl-ħarjim minn persuni li ma kellhomx fejn jieħdu lill-annimali tagħhom. Ġunju, Lulju, għada Lulju 2025 għadna mingħajr sptar tal-annimali 24/7 għall-emerġenza m'għandniex soluzzjoni. M'għandniex fejn morru. Mojra Delija spjegat li l-familja ta' kelba li spiċċat paralizzata u ta' qattusa li ma sitx tanti Lawrina spiċċaw ma kellhom l-ebda post fejn jieħdu lil dawn l-annimali domestiċi. Min kollox provaw iċemplu l-vezz tagħhom, l-MVA, il-klinika li s-soltu tkun miftuħa matul il-lejl, min kollox provaw daw in-nies naf fiċ-ċert. U ma sabu l-ħadd available, ma sabu l-ħadd. Kellhom jistennew sa filgħodu. Għadna mingħajr sptar tal-annimali 2025. Dan l-isptar suppost kellu jiftaħ minn ġdid f'Ottubru tas-sena li għaddiet. Dawn wara li fawissu tal-2023, l-isptar tal-annimali f'Taqali kien ġarrab starat li waslu biex ma jibqax jiffunzjona u sallu. Dan għadu magħluq. Xi ftit ta' xurilu konna smajna li f'Ottubru se jkollna sptar tal-annimali. Fejnu l-isptar tal-annimali? Fejnu? Għadna mingħajr sptar. Issa sibt ħamima mweġġa ukoll m'hemm. Jien kont nibqa' sejra l-isptar ħannara jekk għandu titraqqa tax imweġġa u m'hemmx soluzzjoni. L-attivisti l-hom xhur jitolbu biex ikollna sptar miftuħ 24 siegħa kuljum biex f'każ ta' emerġenza l-annimali jkunu jistgħu jingħataw il-kura. Però jidher li din mhix priorità għal dan il-gvern.